Hekk kif ninsabu fl-istaġun rinomat ma' numru ta' tiġijiet, il-kumpanija GetHitched qed tiffaċilita dan il-proċess billi permezz tal-website tagħhom tlaqqa koppji li jridu jiżżewġu ma' bejjija ta' prodotti tat-tiġijiet. Jonathan Azzopardi Franz, wieħed mill-fundaturi li l-kumpanija tiegħu qed tibbenefika minn fond ta' 14,400 euro, spjega l-ħsieb wara dan il-proġett. Tiffaċilita l-ħajja ta' koppji li ħajżewġu biex isibu servizzi b'mod faċli. Issa through GetHitched din ħatamilha in 3 steps toħodlok 3 to 5 minutes u bażikament timla ċertu kriterji. Il-request tiegħek tmur għand ħafna vendors differenti u dawk li huma available for your date and your budget jikkuntattjawk lura huma. Dan huwa wieħed mis-7 timijiet ta' intraprendituri u riċerkaturi li rċevew total ta' 100,000 euro fil-5 edizzjoni ta' Take-Off Seed Funds Awards, inizjattiva bejn l-Università ta' Malta u l-Ministeru għall-Ekonomija bl-għajnuna tal-Business Incubator fl-Università. Għal dan il-programm kien hemm total ta' 39 sottomissjoni li 7 minnhom se jingħataw il-fondi biex matul is-sena d-dieħla irresqu l-inizjattivi tagħhom eqreb lejn il-kummerċjalizzazzjoni. Proġett rebbieħ ieħor huwa dak bl-isem ta' The Husky Craft Beer Company li ħassomma ta' aktar minn 13,000 euro. Ix-xjentist Jean Bickel, wieħed mill-fundaturi, spjega kif permezz ta' din il-kumpanija huma qed jippruvaw joffru l-birrerija tagħhom lil klijenti li jixtiequ jkollhom il-birra tagħhom u ta' edizzjoni limitata. Aħna bażikament li nagħmlu qegħdin nikkreaw birra differenti ta' spiss. Ġifieri aħna jiġi klijent għandna jgħidilna nixtieq birra magħmula b'ċertu toma, b'ċertu flavors differenti u aħna kapaċi minħabba t-tim li qegħdin u minħabba l-apparat li għandna nikkreaw dawn ħafna tipi ta' birra differenti. Bażikament aħna qegħdin 3 min-nies, jiena li jiena xjentist, Miguel li huwa engineer u Eman li huwa chef. Flimkien qegħdin l-aħjar tim biex nkunu nistgħu nagħmlu dal-affarijiet possibbli. Preżenti għaċ-ċerimonja kien hemm ir-rettur tal-Università, il-Professur Alfred Vella, li esprima s-sodisfazzjon lejn il-fatt li kull sena jkun hemm maturità u kambjament fil-proġetti li japplikaw. Il-Ministru Chris Cardona kompla jispjega kif il-futur ekonomiku tagħna jiddependi fuq it-talent li nrawmu llum u permezz ta' inizjattivi bħal dawn, il-Gvern ikun jista' tassew jistimula ħafna ster ta' suċċess dwar kumpaniji startup.